Il-Labor ilu snin sħaħ jipriedka fuq is-suppost trasparenza, ilu snin akkużat b'nuqqasijiet serji fil-governanza u issa waslet daqqa oħra il-mossa ta' Roberta Bela li jneħħi kull obbligu minn fuq Ministru u minn fuq stess bħala Prim Ministru illi jikxef l-assi li għandu. Dan kollu sar bil-moħbi meta minn Kastilja sawru emendi għal kodiċi tal-etika tal-Ministri b'Roberta Bela iżom skit totali dwar din il-kontroversja li assolutament ma xtaqx li teskala fil-medja għalkemm xorta nqabad u issa kulħadd jaf li Roberta Bela reġa' mar il-Parlament biex jalaq kull forma ta' trasparenza u skrutinju minn fuq u nnifsu u minn fuq il-kabinet tiegħu billi formalment neħħa l-obbligu li hu l-Ministri tiegħu jipprovdu d-dikjarazzjonijiet tal-assi tagħhom. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li minflok ma jipproponi miżuri kif itejjeb ħajjet in-nies, Roberta Bela mar il-Parlament biex iwaqqaf l-iskrutinju fuqu għax aktar moħħu kif se tixturu u xtur il-Ministri milli kif se jmexxi l-pajjiżna. Apparti minn hekk il-Partit Nazzjonalista stqarr illi dan huwa gvern li qed jitbiet u jola dejjem aktar il fuq minn nies u mill-iskrutinju tagħhom u qed ikompli jagħmel minn kollox biex jaħbi minn dawk illi fdawh bil-poter bl-istqarrija tajt illi min m'għandu xejn x'jaħbi ma jibżax mit-trasparenza, imma dan il-gvern qed jażel li jaħbi ġurnata wara l-oħra. Fil-verità l-messaġġ li qed jibgħat Roberta Bela hu illi min hu fil-poter huwa ogħla minn kull skrutinju ta' min eleġġih u li jista' jagħmel li jrid. Min-naħa l-oħra Gvern Ġdid Nazzjonalista huwa kommess li jreġġa' lura din deċiżjoni oxxena u jerġa' jiftaħ it-trasparenza billi jdaħħal mill-ġdid l-obbligu tad-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Ministri. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li l-poplu għandu kull dritt iserraħ rasu li min qed imexxih mhux qed iqarraq bih.